Fraħal ġdid fetaħ Child Care Center bla screens għat-tfal. Id-direttur ta' Tiny Scholars Child Care Center Jasmin Rababa spjegat ir-raġunijiet għal din id-deċiżjoni. Għamilna dana x'nemnu li tfal għandhom jqattaw il-ħin waqt li jkunu hawnhekk u ser ikollhom l-opportunità biex jinteraġixxu ma' tfal oħrajn, jikkomunikaw magħhom, jesploraw l-ambjent ta' madwarhom u dan kollu ħajjejnhom biex jibnu physical skills, social skills li ser ikun il-pedament tal-iżvilupp tagħhom. F'realtà soċjali li dejjem qed tinbidel, Jasmin Rababa qalet li Child Care Centers saru joffru ambjent għal tfal li m'għandhomx aħwa jew kuġini u għalhekk il-ġenituri għandhom iqisu mid-darba u jaqtaw darba. Dan iċ-Child Care Center jilqa' 26 tifel u tifla. Għandhom ukoll iqisu l-approach taċ-ċentru, ġifieri jagħmlu meetings, jmorru jaraw, jieħdu tfal magħhom ħalli anke tfal stess jaraw l-ambjent. U jaraw kif huma jinteraġixxu ma' tfal, kif jikkoreġuhom, x'tip ta' learning opportunities joffru, ġifieri activities, u jaraw ukoll kif tkun imqasma ċ-ċentru. Dan iċ-Child Care Center u wieħed minn 200 liċenzjati f'Malta, bejnietom jilqgħu 8300 tifel u tifla. Kull sena il-Ministeru għall-Edukazzjoni joħroġ 15-il liċenzja għal Child Care Centers ġodda. Ma' TVM News id-direttur għall-kwalità u l-istandards fl-edukazzjoni Denise Gatt spjegat li kull faċilità li tikollha tifel jew tifla għal kull 5 metri kwadri. Meta niċċekkjaw li dak in-numru tiġi segwit miċ-Child Care Centers u m'hemmx overpopulation. Għax ovvjament dak jipperikola s-sigurtà tat-tfal. F'erba' snin mill-2021 ġew revokati 3 liċenzji ta' Child Care Centers. Drabi naslu f'dak il-punt meta ikun hemm xi ħaġa li għandha x'taqsam jew ma' negliġenza jew abbuż fuq tfal. Is-Sinjura Gatt qalet li minn żmien għal żmien l-uffiċjali fil-Ministeru tal-Edukazzjoni jagħmlu spezzjonijiet għall-arrieda f'dawn il-faċilitajiet biex jassiguraw is-saħħa u s-sigurtà tat-tfal.